Insellimlek lilek li f'xi mument sa jirnexxielek tiftaħ dan il-video. Il-paċi miegħek. Ekku jien llum se nipprova nitfa' it-tielet skeda bil-mod il-mod. Se ngħidilkom l-introduction ta' dawn il-programmi li ġejjin huma programmi speċjali fejn sa tintaqa' mal-mulej f'xi wieħed minnhom u tara x'sorpriża għandu għalik. Għamel l-almu tiegħek ta' li ssib xi ħin fil-ġurnata 24 hours huma kollha tiegħu. Ma kultant aħna nużawhom kollha lina. Ejja nsibu xi ftit hekk ħin fejn jiena two per two nintaqa' ma' dan il-VIP. Very important person, mhux person. Dal-programm li se nkellimkom fuqu jismu Ulied is-Sultan. Mill-picture li għandkom ta' kull video tindunaw, taraw is-sultan fin-nofs. Allura la missier is-sultan Ulied is-Sultanana. Aħna prinċipessi, prinċipessa. Allura ejja nara dan il-prinċep x'irid jgħidli, x'irid ikellimni waqt li għadni hawnhekk għal ċertu tul ta' żmien fis-salmi aħna ngħidu 70 se siamo robusti 80, 70 jekk aħna b'saħħitna 80 għalkemm illum hemm min qed jalaq il-100 imma dik exception to the rule. Nara jien. Mhux dak l-importanti. L-importanti li jien ngħix fil-fereħ, ngħix fil-ġenna, fil-problemi, fil-mart li għandi minn din il-ħajja għax huwa jinsab imkaħħal miegħi. U jixtieqni li nagħmel mumenti u nkellmu. Kemm qed nagħmlu dan? Kemm qed nagħmlu dan? Ħa nispjegalkom naqra ta' x'inhu dan il-programm Ulied is-Sultan. Huwa sa tarawhom sensiela ta' programmi varji din id-darba li se jlaqqawna ma' Ġesu Kristu, is-Sultan. F'dawn il-programmi is-Sultan waħdini tagħna se jgħinna niskopru l-identità vera tagħna. Ulied is-Sultan, identità vera tagħna. Se jgħinna niskopru teżori ġewwa fina li forsi qatt ma tajna kasu. Se jgħinna niskopru iva li ġo fina u madwarna tinsab għana enormi. Tajjeb ekku nitlobkom eżis tajjeb li nilqaw din l-opportunità u nħallih lil dal-imgħallem divin kollu mħabba jidħol fil-qalb tagħna ħalli jgħinna niskopru aħna tassew min aħna. Għandna bżonnu biex jakkumpanjana fil-ħajja kollha tagħna biex nkunu nistgħu ngħixu u niċċelebraw il-ġranet ta' ħajjitna b'mod sħiħ, b'mod responsabbli u b'mod ferrieħi. Qed nipprova niktbilkom it-topics jiena ta' kull programm li wieħed jismu identitana, iħobbna gratis, kapaċi jkisser il-gaġġa tagħna, kapaċi ineħħi kull biża u jgħin ninserraħ moħħi fuqu. Ma nibqax ngħix fl-imgann għax kultant laqas inkunu nafu. Mela jiena mhux se nkompli ngħid, ħalli inħalli lilkom li issibu naqra ħin eżis u tippruvaw tisimgħu biċċa jew nofsa mbagħad la tkomplija u xerred il-kelma mal-oħrajn.
وجاك تعملوا شير jien kultant qed nitfaħħhom fil-Facebook ukoll. Tagħmlu share tkunu qed tagħmlu il-ġid għax tkunu qegħdin ixxerdu il-kelma ta' Alla kif jixtieqna hu. Dover li nxerred il-Kristu u l-ferħ li jtini akkosta tbatija li nkun għaddejja minna mal-oħrajn. Hemm sorpriża għalik titlifix insellimlek il-paċi miegħek.